Il-Bord tal-Ippjanar ser jiddiskuti u jiddeċiedi jekk għandux jiġi rtirat permess ta' żvilupp li ngħata fuq sit protett ta' Għar Erduf f'Kerċem Għawdex. Kien f'Jannar li għadda li ngħata permess tal-iżvilupp biex tinbena dar fuq żewġ sulari. Waqt li l-applikazzjoni kienet qed tiġi pproċessata, id-Direttorat tal-Ippjanar ikkunsidra s-sit bħala żona arkeoloġika klassi B. Iżda r-rekords tal-Gvern juru li dan is-sit ta' Għar Erduf u ż-żona tal-madwar sa 100 metru kienu protetti bħala kategorija A f'Ottubru tas-sena 2000. Fi-stqarrija l-Awtorità tal-Ippjanar qalet li nnutat kif din id-diskrepanza deret fuq is-sistema elettronika tal-Awtorità li hija użata mid-Direttorat tal-Ippjanar meta jiġu evalwati applikazzjonijiet tal-iżvilupp u għaldaqstant iċ-Chairman tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg talab kjarifiċi dwar il-permess. Fl-istqarrija ntqal li fid-dawl tad-diskrepanza hemm bażi biżżejjed biex ikun irtirat il-permess ta' żvilupp fuq Għar Erduf, żona li kemm il-darba ġibdet l-attenzjoni ta' arkeoloġiċi u dan għax huwa l-uniku post f'Għawdex fejn hemm katakombi li jeħduna lura għal żmien ir-Rumani u l-Biżantini f'Malta, sit storiku b'elementi differenti minn dawk li nsibu f'Malta. Fl-istqarrija tal-Awtorità tal-Ippjanar intqal li se ssir investigazzjoni interna biex tistabbilixxi x'wassal kif u għaliex kien hemm din id-diskrepanza fis-sistema. Fl-istess waqt li l-Awtorità se tkun qed tmexxi audit dwar l-informazzjoni kollha li hija ppubblikata fuq l-istess sistema online.